meta kollox jinsatar fil-ħemda, meta qalbna jinkisra bluġieħ, meta l-ħajja jinfawra bil-għena, ismek jaħkem fuq fomna bil-ġieħ. Għax trabbejna nsejħu lil-ħarstek, kollha ħlewwa li tagħti r-ruħ, f'din il-ħajja li tqila bin-niket, wiċċek sbejjaħ u l-għaxqa tal-qlub. Ġo ħaddingli r-raħal tant ħlejju, għandek ħajtek minquxa fil-blad, sirt bħal warda mill-isbaħ fil-ġonna, illi tfewwaħ il-djarna fit-talb. Ek fil-qalba tas-sajf illi jisreġ, qalbna tifraħ bil-ferħ li natuk. F'dawn il-ġranet ta' festa għalinija, ima wozza minn qalbna nuruk. Int Marija, assunta tant ħelwa, saltan fuqna mal-medda ta' snin, fakkar lilna il-poplu ta' qalbek li fil-fidi insibu l-ħelsien. Intu tgħaddi mit-toroq imserba, birek lill-familji bil-għena u l-ġid, u fakkarhom illi l-għaxqa tas-sema hija l-glorja ta' Alla s-Sid. Birek lill-morda li tbatijietom hija l-karba tas-sejħa l-uġieħ. Ftakar li jismek huwa duwa ħanina li b'tant batija ikun għalihom ġieħ. Saltan f'qalbna Marija Assunta, neħħi minna jitwejjaq tant kbir. Daħħal f'qalbna lill-ibnek tal-ħniena, għajn il-ħajja u lejna tal-fqir. Ħin jgħin tas-sunta tas-sema, li ma ibnek is-saltan rebbieħ, tirbaħ ħajti biex miegħek ninaqat, fart il-paċi li lejna qatih. Aħna wliedek taraħal twelidna, nozzu f'qalbna għall-bqija ta' żmien, u tifħirek ibaqbaq ġodemna, sa ma nilħmuk f'posti lejna bla tmiem. ħatkun lajta fuq fomna Marija, ħatkun ħdejna twennisna mill-ġdid, ħalli jinbexqu għajnejna għad-dinja u niftħuhom għalik fis-smewdiet. ħalli meta naraw kemm fis-sema, bid miftuħa tilqana f'riġlejk, niġru għandek jew wisħanina, misruqin mill dawk l-isbaħ ħaddejk. Viva Omna Marija Assunta, minn dal-misraħ jgħidulek l-uliet, slimu glorja inkantawlek ferħana, biex nuruk imħabbitna fiskiet. Viva Santa Marija!